Il-Bank Malti għall-Iżvilupp, l-MDB, nieda żewġ skemi ġodda ta' finanzjament li se jkunu qed jiffaċilitaw investiment sa' 180 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Ħabar dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt il-ftuħ uffiċjali tal-binja l-ġdida tal-Bank Malti għall-Iżvilupp fil-Furjana l-4 filgħaxija, fl-okkażjoni tal-5 anniversarju mid-twaqqif tal-istess bank. Dawn l-iskemi se jagħtu rati vantaġġużi ta' self immirati għan negozji Maltin spinta għal riġenerazzjoni ekonomika quddiem sfidi bla preċedent. L-iskemi se jitħaddmu minn banek kummerċjali bl-appoġġ tal-Fond ta' Garanzija Pan-Ewropew tal-Fond ta' Investiment Ewropew. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela fakkar fil-ħidma sinifikanti li kellu l-bank waqt il-perjodu tal-pandemija u tal-kuntest tas-sitwazzjoni kurrenti u l-irwol tal-bank fi żmien li ġej. Illum għandna man 9 biljun euro f'self lil eluf ta' kumpaniji mifruxa fuq tista' tgħid is-setturi kollha imma speċjalment dawk li l-aktar kienu milquta, ristoranti kif ukoll il-lokandi. Il-Prim Ministru saħaq fuq l-importanza li l-bank ma jħares biss lejn il-kisbiet kbar li għamel fil-passat, iżda li jħares lejn il-futur u jaħdem biex flimkien noħolqu l-ekonomija ta' għada. F'dan il-kuntest, Dr. Abela spjega kif l-iskemi se jkunu qed jiffaċilitaw l-negozji Maltin u Lawċin. Nemmen li bħalma l-bank għall-iżvilupp daħal bis-saħħa biex iddefendejna l-ekonomija tagħna f'mument ta' kriżi, issa huwa mistenni li jidħol bis-saħħa biex noħolqu l-ekonomija ta' għada. Għalhekk nilqa' iż-żewġ skemi li bejniethom jiffaċilitaw investiment ta' 180 miljun euro foqsma tal-futur. Dawn għandhom jipprovdu bażi soda għal bidliet li hemm bżonn isiru fl-ekonomija tagħna u flimkien mal-pjan għall-irkupru u reżiljenza se jixprunaw il-bidliet li huma kruċjali biex pajjiżna jibqa' ikun ta' suċċess. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Bank il-Prof Joseph Bonnici spjega kif l-MDB introduċa forma ġdida ta' intermedjazzjoni finanzjarja billi indirizza nuqqasijiet fis-suq tal-kreditu. Il-kap eżekuttiv tal-bank, Paul Azzopardi, fakkar kif f'perjodu relattivament qasir ta' 5 snin l-MDB laħaq il-fuq minn 700 intrapriża li ħadmu mal-40,000 persuna u kważi 400 student fejn ta' garanziji jew self tal-fuq minn 600 miljun euro. Is-sur Azzopardi żied jgħid li s-self appoġġjat mill-MDB bħalissa jkontribwixxi għal madwar 13% tas-self totali lin-negozju f'Malta. L-akbar impatt kien waqt il-pandemija fejn is-self lin-negozju kiber b'9% u li kieku ma kienitx għal għajnuna tal-MDB dan kien saħansitra jiġkien b'2.5%. L-ewwel skema, l-SME Guarantee Scheme, se tiffaċilita l-aċċess tal-SMEs għal self bankarju biex ikomplu jinvestu fin-negozju tagħhom. Il-kumpaniji se jkunu jistgħu jisselfu sa 750,000 euro u l-MDB se jipprovdi garanzija ta' 80% fuq dan is-self. Il-total massimu taħt din l-iskema se jkun ta' 80 miljun euro. Kollaborazzjoni sħiħa mal-MCST taħt l-iskema Go to Market, parti mill-portafol tal-SGS, se jkun iddedikat apposta għal dawk l-startups li jixtiequ jikkummerċjalizzaw l-idejat teknoloġiċi u innovattivi tagħhom. It-tieni skema hija l-Guaranteed Co-Lending Scheme. F'dan il-każ, l-MDB se jsellef direttament nofs is-self mitlub u bank kummerċjali nofs ieħor. Fl-istess ħin l-MDB se jkopri 60% mir-riskju fuq il-parti tas-self tal-bank kummerċjali. Din l-iskema hija ntiża biex tgħin proġetti akbar li jaqbżu 750,000 euro. Din l-iskema se jkollha allokazzjoni totali ta' 100 miljun nofshom mill-MDB u nofshom mill-banek kummerċjali.